Wieħed minn kull 5 persuni f'pajjiżna jikkonsidraw it-tibdil tal-klima bħala l-iktar problema serja għall-umanità. Fl-aħħar sena, 3/4 tal-Maltin u l-Awċin ħadu passi biex inaqsu l-impatt tagħhom fuq l-ambjent. Skont din l-istatistika li ħarġet l-Unjoni Ewropea, 75% tal-Maltin li pparteċipaw fl-istħarriġ qalu illi jemmnu l-ġlieda kontra t-tibdil fil-klima hija responsabilità tal-Gvern. Din hija ferm ogħla mill-medja tal-Unjoni Ewropea. It-tibdil fil-klima hija sfida globali u jekk ma tkunx indirizzata b'mod urġenti se tpoġġi f'riskju mhux biss l-ambjent iżda wkoll il-prosperità ekonomika dinjija, l-iżvilupp u b'mod iktar wiesa' l-istabbiltà u s-sigurtà tal-umanità. Rapport ta' Nazzjonijiet Uniti sab li m'għadux aktar possibbli li naħarbu din l-isfida tal-bidla fil-klima u li b'din ix-xejra pajjiżna jista' jispiċċa kważi deżert. U għalhekk li l-Partit Nazzjonalista reġa' qed ikun fuq qudiemnet biex jeleb din l-isfida kif fl-aħħar jiem ħabbar li ser ikun qed jixpruna diskussjoni nazzjonali biex jitwettaq pjan ta' azzjoni ħalli Malta timmaneġġja l-impatt fuq l-ambjent u s-soċjetà. Minn barra li ser ikun qiegħed iressaq il-ħsibijiet tiegħu fih dan il-fora Ewropej, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqqaf core team sabiex mill-aktar fis tiġi organizzata konferenza nazzjonali dwar it-tibdil fil-klima biex din il-materja tant importanti għall-futur tagħna titqiegħed fuq l-aġenda nazzjonali. Dwar dawn l-iżviluppi, Net News kellem mal-President tal-Kunsill Studenti Universitarji Neil Zara fejn staqsejna kemm jaħseb li hija importanti diskussjoni nazzjonali u pjan ta' azzjoni dwar l-impatt tat-tibdil fil-klima. Hemm bżonn li dan il-core team u din il-konferenza iseħħu lilin mill-partiġjanizmu u lilin mill-politika tal-ġurnata għal fatt li din mhijiex xi ħaġa li kwalunkwe gvern jew kwalunkwe partit ser jiddetermina fil-leġislatura, imma trid tkun politika li bħala pajjiż naqblu fuqha u insostnuha għal deċenni li ġejjin bit-tama li l-effetti li diġà nafu li ser iseħħu jittaffu u kemm jista' jkun jiġu neutralizzati. Super importanti li naġixxu issa u li ninvolvu lil kulħadd f'din id-diskussjoni sabiex actually nieħdu id-deċiżjonijiet li għandhom jittieħdu fuq livell holistiku. Il-President tal-KSU wassal l-appell tiegħu dwar l-importanza li dan is-suġġett jittieħed bis-serjetà. Mad-direzzjoni hija waħda li għandna nadottaw fuq livell nazzjonali illum qabel għada. Għax kull ġurnata li ma naġixxux fuqha hija ġurnata moħlija u ġurnata li fl-aħħar mill-aħħar ser taħdem kontrina 5 snin oħra meta nindunaw l-impatt enormi li ser ikollha fuq il-ħajja tagħna ta' kuljum. It-tibdil fil-klima mhix se tkun xi ħaġa daqshekk sempliċi daqs li kieku inti tilbes maskra u toqgħod id-dar. Għal fatt li jaf id-dar tiegħek tispiċċa taħt l-ilma, jaf id-dar tiegħek ma tkunx tista' iżomma f'temperaturi li huma ideali għal ħajja tal-bniedem. Dawn l-aħħar żviluppi dwar dan is-suġġett jaslu wara li sentejn ilu il-Partit Nazzjonalista ressaq mozzjoni fil-Parlament dwar din l-emerġenza fil-klima li sabet l-appoġġ ta' numru kbir ta' organizzazzjonijiet taż-żgħażagħ.